It-tradizzjoni tal-bizzilla Maltija ingħatat il-ħajja minn bosta ħaddiema li għal sena oħra reġgħu fakru il-Jum Internazzjonali iddedikat għall-bizzilla. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-jum bdiet fuq inizjattiva ta' 3 persuni li fl-2015 ġabru nies minn kull rokna tad-dinja li jaħdmu l-bizzilla. Illum aktar minn 2200 ħaddiem tal-bizzilla minn madwar id-dinja jingħaqdu biex jonoraw u jispiraw oħrajn jaħdmu l-bizzilla. Il-grupp ta' Maltin li fakru dan il-jum iltaqgħu fil-Palazz ta' Filena li llum iservi bħala l-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali fl-Imdina. Hawnhekk tkellimna mal-kuratriċi Anna Marija Gatt li spjegat kif l-attività mhux biss taqqat flimkien ħaddiema tal-bizzilla iżda tħeġġeġ oħrajn iżommu din it-tradizzjoni ħajja. Flimkien jaħdmu l-bizzilla biex juru li l-bizzilla kullum kien għadha ħajja. U biex inħajru wkoll lil-żgħażagħ speċjalment biex jippruvaw anke nies oħrajn. Mhux biss nisa jew tfajliet u bniet imma anke ġuventur irġiel u tfal subien. Il-għan ta' din hija biex taqqat il-ħaddiema tal-bizzilla flimkien. Apparti minn hekk, Gatt spjegat magħna kif bħalissa il-ħaddiema tal-bizzilla qegħdin fi proċess biex il-bizzilla Maltija tkun meqjusa bħala wirt intangibbli tal-UNESCO u tingħaqad mal-għana u l-ftira Maltija. Waħda mill-għan ukoll tal-attivitajiet kollha li qed isiru fil-bizzilla Maltija hija biex nidħlu għall-applikazzjoni għall-Intangible Cultural Heritage ħanamlu l-applikazzjoni iktar quddiem għall-UNESCO. Ġifieri kull attività li qed issir ikonna daqsxejn informazzjoni dwarha x'inhu l-għan u li nerġgħu inqajmu l-bizzilla Maltija fuq saqajja.